25 ta' Ottubru, San Juan Stone, saċerdotu martri, ħal martirju għal ħabta ta' 1539. Dan il-qaddis kien patri Agostinjan f'Canterbury li rrifjuta li jaraf lil Neriku 8 bħala l-kap tal-Knisja. Ftit nafu fuq il-ħajja ta' San Juan Stone qabel daħal Agostinjan u l-ħajja tiegħu bħala patri. Il-Parlament tal-Ingilterra għadda liġi magħrufa bħala l-Att tas Supremazija li kienet tipproklama lir-Re Neriku 8 bħala l-kap tal-Knisja. 4 snin wara, uffiċjal tar-Re mar Canterbury biex jagħlaq il-kunventi kollha u jieħu bil-miktub mingħand kull patri id-dispożizzjoni għal dan il-att. Meta wasal għand l-Agostinjani, kulħadd ifferma dan il-kuntratt minn barra Ġwanni. Ġwanni ġie arrestat u mitfuħ il-ħabs fit-Torri ta' Londra fl-1539. Anki wara sena fil-ħabs baqa' sħiħ femtu u baqa' jixtieq li jmut biex jibqa' fidil lejn il-Papa. Ħass li l-Alla qed jinkoraġġih biex ma jċedix anki jekk ikun se jirċievi l-mewt. Dan imlih b'saħħa li ma bħala huwa ġie mgħallaq għall-fidi tiegħu u wara il-ġisem tal-martri ġie imqatta'. Rasu u biċċiet minn ġismu ġew imdendlin f'bieb il-belt billi kien meqjus bħala traditur. Il-Papa Iljun 13 ibbejatifika lil San Juan Stone fl-1886 u l-Papa Pawlu VI ikkanonizzah fl-1970 flimkien ma' 39 martri Ingliżi oħra tal-istess perjodu. Għalkemm aħna l-koll imsejħa għall-qdusija, il-modijiet li nieħdu biex naslu għaliha huma ta' kulħadd differenti. Ħafna minn dawk ipproklamati bħala qaddisin huma innutati għal ħajja eċċezzjonalment virtuża tagħhom. F'oħrajn bħal San Juan Stone madankollu ħafna mill-virtujiet tal-ħajja huma moħbija u huwa biss l-eroiżmu tal-fedeltà li jdawwa l-ħajtu. Iżda minn dak li nafu fuq kif għex l-aħħar snin ta' ħajtu sa tmiem il-validità tiegħu ma tistax tiġi interpretata ħażin. Ħadd ma għandu mħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħabib. Kien propju meta kien fil-ħabs li Ġwanni kellu esperjenza reliġjuża li ġiet irreġistrata mill-apologu u l-biografu Kattoliku Nicholas Harpsfield. Juan Stone ġie imlibbes bil-kuruna tal-martirju f'Canterbury, imma qabel dan, wara li talab bil-ħerqa fil-ħabs lill-Alla u wara li sam b'mod kontinwu għal 3 ijiem huwa sema vuċi għalkemm ma ra lil ħadd li indirizzah b'ismu u qallu jagħmel il-qalb u ma joqgħodx lura milli jibqa' sod fid-dbatijiet sal-mewt għat-twemmin li hu kien jistqar. Minn dan iż-żmien il-qudiem Ġwan kiseb tali ħeġġa u saħħa li qatt ma ħalla lilu nnifsu bil-persważjoni jew bit-terrur. Reġa' lura mill-lan tiegħu dawn il-fatti tallimthom mingħand raġel niedem u ta' fiduċja li għadu ħaj u li lilu Stone kien għarrafhomlu. Minn din l-esperjenza ta' Juan Stone naraw kif il-mulej qatt ma jabbandunana fi żmien l-aktar tal-bżonn li Alla u dak li jagħti l-qawwa lill-martri. Dan l-eżempju narawh ċar ukoll fil-mumenti tant qiebsa li għadda minnhom Sidna Ġesu Kristu fuq l-għolja tas-sebbuċ. F'Luqa kapitlu 22 versi minn 41 sa 44 insibu: Inxteħet għall-kubtejh jitlob u jgħid: Missier, jekk inti trid warrab minni dan il-kalċi, iżda tkun magħmula r-rida tiegħek u mhux tiegħi. Derlu anġlu mis-sema biex jagħmillu l-qalb, imma hu ħaż dwejjaq tal-mewt fuqu u beda jitlob ħerqa akbar, l-għaraq sarru b'ħarqtar tad-demm iċarċar sal-art. Imma mbagħad fitra lil Lut insibu dan. Meta kien jgħix fuq din l-art,
Kristu offra talb u suppliki bleħen qoli u bid-dmuħ lil dak li seta' jsalvah mill-mewt u kien mismuh minħabba fil-qima tiegħu lejn Alla. Għad li kien iben tallem minn dak li bata xi tfisser l-ubbidjenza u billi laħaq il-perfezzjoni sar awtur tas-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min jisma' minnu. Lut kapitlu 5 versi minn 7 sa 9. U għandi ġi l-mistoqsija. Imma kif dan il-passaġġ qed jgħidilna li t-talb ta' Kristu biex Alla jsalvah mill-mewt ġie mismuh, jekk nafu li minkejja it-talb u s-suppliki bleħen qoli u bidmuh huwa xorta għadda mill-mewt l-aktar kifra. Tajt dan xi żball? Le. Ir-rakkont jgħid li Ġesu daħal fil-ġnien imtaqqal, ruħu imnikta l-mewt, talab lil ħbiebu biex jisru jitolbu miegħu. Kellu biża' tremenda minħabba dak li kien se jgħaddi minnu għalina, imma talab ħerqa dejjem iżjed lil missieru li kellu seta' jeħilsu u jbejjat minnu l-kalċi tal-passjoni, hekk li ereq l-araq tad-demm, kundizzjoni li tiġri meta bniedem ikun fi stat ta' biża' u terrur kbir. Imma mbagħad nafu wkoll li derlu anġlu mis-sema biex jagħmillu l-qalb. Mar iqajjem hu stess lid-dixxipli biex jgħidilhom li s-sija tiegħu kienet waslet. Reġa' mar jitlob għat-tielet darba u qal l-istess kliem imbagħad ġie ħdejn id-dixxipli u qalilhom qumu ejjew immorru araw dak li se jitradini huwa fil-qrib. Mattew kapitlu 26 versi 44 u 46. Ġesu mar bil-kuraġġ kollu jaffaċċja lil dawk li kienu ġejjin biex jarrestawh. Insibu fi Ġwanni kapitlu 18 versi minn 4 sa 9. Mar fuqhom u qalilhom lil min qegħdin tfittxu huma weġbuh lil Ġesu ta' Nażaret u qalilhom jiena hu. Lil min qegħdin tfittxu reġa' staqsihom u huma qalulu lil Ġesu ta' Nażaret. Ġesu weġibhom qedtilkom li jiena hu, jekk qegħdin tfittxu lili ħallu lil dawn imorru b'referenza għad-dixxipli. Issa porta it-tradiment ta' Ġuda. F'Luqa kapitlu 22 versi minn 47 sa 48. Quddiem kien hemm dak li jismu Ġuda, wieħed mit-12, u dan resaq lejn Ġesu biex ibusu, imma Ġesu qallu bewsa għażil Ġuda biex titradih lil bin il-bniedem. Fejja il-widna ta' Malku meta f'Luqa kapitlu 22 vers 52 insibu meta Xmon Pietru darab lil qaddej tal-qassis il-kbir u qatalu barra widintu l-leminija. Ġwanni messlu widintu u fejqu. U qal lil Pietru, erġa' daħħal is-sejf fl-ant tiegħu, forsi l-kalċ li tani missieri ma nixorbux. Ġwanni kapitlu 18 vers 11. Dan kollu jindika li minkejja li l-missier xorta waħda rridu jgħaddi mill-passjoni imma taħ il-qawwa biex ikun jiflaħ jgħaddi minn dak kollu li kien fil-pjan li jgħaddi. L-istess kif għamel ma' San Juan Stone meta dan kien fil-ħabs imbeżza. Fil-każ ta' Ġesu, il-qawwa li rċieva tidher fit-trasformazzjoni li seħħet fih waqt it-talb ħerqan li jagħmel il-missier. Fil-bidu daħal beżan fil-ġnien, imma wara li talab, qam, qajjem lid-dixxipli u mar jaffaċċja hu stess lil min kien ġej jarrestah. Kellimhom b'awtorità u talabhom biex la darba rridu lilu kellhom iħallu lid-dixxipli jmorru. Fejja u widnej Malku ċanfar lil Pietru bil-kliem forsi l-kalċ li tani missieri ma nixorbux. U nafu li din il-qawwa waslitu biex iġorr is-salib jissammar fuqu u ftit qabel ma jmut jgħid il-kelmiet kollox mitmum. L-istess fil-każ ta' San Juan Stone, it-trasformazzjoni li seħħet waqt it-talb ħerqan tiegħu meta kien fil-ħabs tidher fil-mod kif baqa' sod fl-isqarrija tal-fidi tiegħu sal-aħħar, tant li affronta il-martirju tiegħu b'kuraġġ kbir. X'tista' titgħallem minn dan? Titgħallem li forsi Alla ma jridx ineħħilek is-salib li qed titolbu jneħħilek. Forsi dan l-istess salib se jkun għalik sors li bih inti ssir qaddis jew qaddisa u ssalva wkoll erwi oħra.
Min jaf li kieku minflok titolbu jneħħilek is-salib, titolbu biex jagħtik il-qawwa jew l-erf, jew jgħalmek kif għandek iġġib ruħek f'ċerti sitwazzjonijiet. Ħaġa waħda hija ċerta, li min għandu qima vera lejn Alla u min jitlob b'ħerqa u b'perseveranza mill-qalb, dejjem se jaqla mingħand Alla l-għajnuna kollha meħtieġa biex iwettaq ir-rida tiegħu sal-aħħar. U inti, x'inhi l-attitudni tiegħek lejn Alla fit-talb? Tafda xejn li hu dejjem se jagħżel dak li hu l-aħjar għalik u għall-Knisja? Tafdah li jagħtik dik l-għajnuna f'waqta meta forsi il-biża' tkun ser taħkmek? Din li ġejja hija talba ta' Kjara Lubik. Mulej, għamel li xejn ma jbeżżani, għax kull ma jiġri mhuwiex għajr ir-rieda tiegħek. Mulej, għamel li ma jkolli l-ebda xewqa fija għax l-akbar xewqa tiegħi hi r-rieda waħdanija tiegħek. Fl-aħħar mill-aħħar, x'inhu importanti fil-ħajja mhux ir-rieda tiegħek? Għamel li xejn ma jħawwadni għax ir-rieda tiegħek tinsab f'kollox. Għamel li ma niftaħar b'xejn għax kollox ġej mir-rieda tiegħek. Amen.